li tkun taf x'għandek tagħmel dejjem tajjeb. U ħafna coaches u professjonisti dejjem jgħidulna x'għandna nagħmlu. Però llum importanti ħafna ħanitkellmu fuq ftit minn dawk illi m'għandniex nagħmlu. Mela, emmi. Importanti ħafna li tkun taf x'm'għandek x'tagħmel. Dik li nsejħula not to do list. Mela, l-ewwel ħaġa, ħanqilbu daqsxejn l-slide, hija naturalment l-irqad. L-irqad ħajaffettwa, jiġifieri dak li inti ħad tagħmel anke qabel ma torqod ħajaffettwalek il-ġurnata li jmiss. Żewġ pariri żgħar għandi għalik illum, qabel ma torqod evita affarijiet li ħajaffettwaw ir-raqda as-saġġ. Tajjeb? U li ħajaffettwaw il-ġuħ u l-aptit. Tgħidli ġuħ u aptit inkun rieqda jew rieqed. Di vera interessanti. Sabu li hemm ċans li aħna matul il-lejl anke nqumu niklu forsi, jekk qabel ma nkunu rqadna inkunu waqqajna dak li jgħidulu il-livell ta' zokkor fid-dem. Mela jekk aħna nkunu qrib l-irqad kienna xi ikla għolja fit-zokkor, iċ-ċans li nwaqqgħu il-livell ta' zokkor fid-dem ovvjament ħajkun ħafna ogħla, allura ċ-ċans illi sabu illi nqumu bl-aptit, nqumu niklu anke matul il-lejl ħajkun ħafna ogħla wkoll. Issa di għamilha darba darbtej tlieta, issirlek vizzju misħut u f'kemm li ngħidlek bil-lejl mhux biss qed tqum u skużi l-Malti tfotti r-raqda tiegħek, meta inti idealment suppost torqod long stretch, però apparti minn hekk qed tqum tiekol bil-lejl illi jfisser li inti kważi kważi qed tikol kaloriji ta' ikla oħra apparti dak li kien diġà matul il-ġurnata. Mela għażel l-ikel tiegħek ta' qabel ma torqod, ara illi ma jkunx ikel illi huwa għoli fit-zokkor. L-ebda ħin mhu tajjeb tal-zokkor, imma speċjalment dak il-ħinijiet ta' qabel l-irqad jistgħu jaffettwawna ħafna. Kif nista' jiena nevita ċertu affarijiet li anke ħajfettwaw l-irqad? Number 1, taqrax l-emails tax-xogħol qabel ma torqod. Ma nafx qatt x'insertatilkom, jinġrat li kemm il-darba li niftaħ l-emails fil-għaxija, pereżempju, u nara xi aħbar ħażina. Jew nisma' b'xi ħaġa li ma toġobnix. Isek bla ma trid billejl tibqa' tewden fuqha, forsi anke toħlom ikraħ fuqha. Allura anke l-kwalità tar-raqda tiegħek ara kif affettwajta. Ġifier kemm jista' jkun għamel limit. Għajt jekk jiena pereżempju norqod fi 11 ta' billejl, wara d-9 daqshekk rajt emails u rajt affarijiet. Ħalli moħħi żgur ma nivvintalu xi ħaġa oħra fuq xi xewden. Anzi, ħanissuġġerilek lek ftit tal-ġurnata tqattaw mal-iktar eżis għalik, illi forsi anke taraw xi ħaġa li hija tad-daħq, jew forsi xi ħaġa li tieħdu gost tagħmlu flimkien, ħalli anke r-raqda tkun aħjar ukoll. Nistgħu ndawru naqra l-slide. Mela, importanti mbagħad l-għada filgħodu illi ħadd iffoka fuq dawk l-affarijiet li ħajaffettwawlek il-produttività. Anke jekk forsi inti li qed tarani forsi m'għandekx xogħol, forsi naturalment tagħmel ħafna xogħol id-dar, imma m'għandekx isu dak l-office work kif qed naraw f'dak ir-ritratt. Il-produttività tiġi affettwata ħafna, sija xogħol sija d-dar, fuq ir-ritwali illi nagħmlu filgħodu. Mela jekk jiena nkun imdorri nagħmel setta affarijiet jekk jista' jkun wara xulxin, jekk qisu moħħi jkun programmat, sistemat illi jagħmel affarijiet wara xulxin, dan ħajibda jtella l-ispeed u ħatibda teħles inti ħaġa wara l-oħra. Issa jiena dejjem nappella anke fuq forsi videos oħra illi forsi rajtu wkoll. Illi inti idealment tibda bl-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu għaliex għax qabel ma beda l-ġen tal-ħajja u waqt li ġismek għadu beda jingrana, inti qed ittieħdik l-ispinta billi tħaddmu sew, billi tħaddem il-muscles tiegħek, tħaddem is-sistema tan-nifs tiegħek, tħaddem qalbek. Allura ara kemm ġismek ħadd ixelu iktar aħjar biex ikun iktar produttiv, jaħseb iktar u jibda jtajjar in-nar kif qed ngħidu. Issa, importanti wkoll li mhux żball illi rġajt semmejt il-ġuħ u l-aptit, għax sabu illi jekk fil-breakfast aħna nerġgħu nieħdu ikel illi huwa għoli fit-sokkor, dak ħajerġa' jipprogrammana biex matul il-ġurnata jaqbadna aktar ġuħ. Apparti minn hekk, anke professjonisti u professuri tal-muscles sabu illi ġisimna jekk aħna nipprogrammaw li nibdew il-ġurnata bit-sokkor għoli, matul il-ġurnata ħajibqa' jagħtina sinjali biex nieklu iktar zokkor. Ara kemm interessanti, jiġifieri b'dak li tibda tikol filgħodu ħajaffettwa l-andament tal-bqija tal-ġurnata. Mela għamel għażliet tajba, kemm qabel torqod u kemm malli tqum ħalli l-ġranet tiegħek ikunu ħafna aħjar. Ħanibqgħu nixxerjaw dawn it-tips anke fil-ġranet li ġejjin. Ħanitlobkom biss li iktar ħaġa li napprezzaw li tagħmlu like jew love u
u li tixxerjaw dan il-video. Ħalli jekk intom tallimtu xi ħaġa, napprezzaw li anke sħabkom ta' Facebook jitalmu xi ħaġa wkoll fejn nistgħu nagħmlu l-ġid għaliex le. Nitgħu.